Issa nagħmel issa huwa sa nuri kif il-riformi saru u ddaħlu u kif affettwaw lil dawk it-tliet setturi tal-popolazzjoni li spjegajt qabel. L-exempt ma nistgħu nitkellmu żjed fuqu għax hemm n-nies issa irtiraw, però kif qatt ukoll qabel l-exempt ma tmissowx mill-sistema tar-riformi. Allura nifoka fuq dawk li twildu mill-1952 il-fuq. Issa, mela nibdowhom parti. Età. L-ewwel ħaġa li għamlet ir-riforma sa 2004 kien hemm distinzjoni bejn ir-rata tal-età tar-raġel u tal-mara. Ir-raġel kienet 61 u tal-mara kienet 60. U r-riforma li għamlet hija tal-lat tal-61 egwali għal tar-raġel u għal dawk li kienu waslu biex jirtiraw tagħthom l-opportunità li jażlu jekk jridux jirtiraw ta' 60 u 61 meta ddaħlet ir-riforma. So, illum ir-rata tal-irtirar statutorja, ġifieri meta inti tasal biex tirtira hija egwali għal kemm mara u kemm raġel. Mela dik kienet l-ewwel punt importanti. Dak kien punt importanti wkoll bad nieħlu għalih darb'oħra. Għax il-sistema tal-pensjoni, il-pay as you go, kif sa nuri, hija sistema li tiddiskrimina kontra l-mara. Ir-riformi li saru fl-2007 u dawk li saru l-qudiem fl-2015 u qed jisiru issa, provaw jindirizzaw diskriminazzjoni biex iġibu egwaljanza bejn ir-raġel u l-mara. Mela, jiena semmejt li il-kategoriji tal-popolazzjoni nqasmu skont l-età. Dawk li twildu bejn il-52 u l-55, il-retirement age żdiedet minn 61 għal 62. Dawk li twildu bejn il-56 u l-58, il-retirement age żdiedet minn 62 għal 63 u dawk li twildu bejn il-58 u 1961, il-retirement age żdiedet minn 63 għal 64. Mela kif qegħdin taraw, dawk li qarbu, dawk li ġew affettwati bit-totalità tas-sistema, id-data tal-irtirar tagħhom żdiedet ħafna iżjed minn dawk li kienu qrib, dawk li kienu 55 meta ddaħlet is-sistema li hija 62 sena. Dawk li twildu fin-1962 l-qudiem, id-data tal-irtirar tagħhom żdiedet għal 65 years. Ġifieri dan huwa ħadu l-impatt kollu meta tipparagunhom mal-kollegi tagħhom b'dawk l-etajiet li semmejt hemmhekk. So dik hija l-età.